Komplet il-konsultazzjoni wiesa dwar il-ħolqien ta' 3 parks nazzjonali ġodda dan hekk kif il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u rappreżentanti tal-entità governattiva Project Green iltaqgħu ma' laqdiet graffiti u flimkien għall-ambjent aħjar li flimkien jiffurmaw il-moviment Manuel Island Postalina. Iż-żewġ organizzazzjonijiet ippreżentaw il-proposti tagħhom għal Manuel Island li ma' proposti ġew sviluppati wara sensiela ta' workshops biżjed minn 70 partiċipant. Il-Ministru spjegat l-impenn tal-Gvern lil White Rocks, Manuel Island u Fort Campbell jinbidlu fi spazji miftuħa minn nies għan nies. Spjegat kif permezz tal-kampanja Shape Your Space diġà daħlu il-fuq minn 1300 sottomissjoni mill-pubbliku in ġenerali dwar x'jixtiequ jaraw f'dawn l-ispazji. Ħadd gost li għaddin il-laqa rajna li ħafna mill-affarijiet qegħdin naħsbu bl-istess mod ta' kif Manuel Island nistgħu verament intuħ lin-nies inkunu qegħdin ukoll nenfasizzaw iż-sbuħija arkitettonika tiegħu, l-istorja, l-kultura, l-aspett soċjali, l-aspett ambjentali biex verament hemmhekk ukoll ikollna park fuq din il-gżira li jkun qed jilħaq lin-nies ta' Malta u Għawdex kollha. Il-Chief Operations Officer ta' Project Green Beverly Costa spjegat li dawn l-NGOs qasmu magħhom ir-riċerka u l-konsultazzjoni li għamlu mal-komunità in ġenerali u wkoll semmiet kif kemm il-Gvern kif ukoll laqdiet mhux governattivi għandhom ideat simili dwar il-viżjoni għal dan il-post.